Raġel ta' 65 sena minħat tard fil-periklu tal-mewt wara li waqa' minn fuq trak. L-inċident saħal ħabta tal-10:15 filgħodu fiż-żona magħrufa bħala Ras Ħanżir fl-inħawi tal-qasam industrijali ta' Kordin, Raħal Ġdid. Il-pulizija marret mill-ewwel fuq il-post u minn investigazzjonijiet preliminari li saru irriżulta li l-vittma waqa' minn fuq trak waqt li kien qed jagħmel xi xogħol. Fuq il-post issejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku li taw l-ewwel għajnuna. Huwa ttieħed l-isptar Mater Dei għal-aktar kura fejn aktar tard ġie ċertifikati li weġġa' serjament. Il-Maġistrat tal-Assa Estrid Mejgrima ġiet informata bil-każ u ħattret inkjesta. Raġel ta' 34 sena miż-Żebbuġ Għawdex weġġa' gravi f'inċident ta' traffiku f'Għawdex stess. L-inċident saħal ħabta ta' 3:15 wara nofsinhar fi triq il-Kapuċċini ir-Rabat. Il-Pulizija tad-Distrett marret minnu fih fuq il-post u minn sħariġ preliminari li sar, irriżulta li seħħet ħabta bejn żewġ moturi ta' tip Piaggio Vespa u Honda Hornet. Is-sewwieq tal-Piaggio, ir-raġel miż-Żebbuġ Għawdex, sofra minn ġrieħi gravi wara li waqa' fil-waqt li xufier ieħor Taljan ta' 54 sena li joqgħod ir-Rabat Għawdex ma weġġax. Fuq il-post isejjaħ tim mediku sabiex jagħti l-ewwel għajnuna lill-vittma wara ttieħed l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għal aktar kura. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar iż-żewġ inċidenti għadhom għaddejjin.